B'referenza għad-diskussjoni li għaddejja bħalissa f'pajjiżna dwar l-abort, il-President ta' Malta George Vella reġa' tenna it-tama tiegħu li tinstab soluzzjoni. Fl-okkażjoni taċ-ċelebrazzjoni ta' Jum ir-Repubblika li saret f'Għawdex fl-aħħar jiem, il-President Vella insista li bid-diskussjonijiet li għaddejjin għandha tinstab soluzzjoni li biha jiġu indirizzati l-punti kollha li qegħdin jiġu espressi mill-esponenti differenti f'dan id-dibattitu. Il-President ta' Malta George Vella esprima wkoll it-tħassib tiegħu dwar kif it-tnaqqir tal-ġmil naturali jista' jirriżulta f'nuqqas ta' kwalità tal-prodott turistiku Għawdxi li jfittxuh mhux biss it-turisti iżda anke eluf ta' Maltin. U insista li s-seħer ta' Għawdex irridu nibżgħu għalih għax miegħu jaf jintilef ħafna aktar. Il-President qal li l-kwalità tal-ħajja vera tagħna u ta' uliedna tiddependi mill-ambjent ta' madwarna. Fid-diskors tiegħu il-President kellem dwar it-tbatijiet li għaddejjin minnhom bosta fis-silenzju, semma l-abbużi u l-vjolenza domestika, il-vizzi qerrieda ta' xorb alkoħoliku u drogi u dak insidjuż ħafna tal-lob tal-azzard, il-hate speech fuq il-medja soċjali u l-bullying fiżiku jew virtwali. Il-President Vella qal ukoll li l-ġustizzja soċjali trid titgawda minn kulħadd, il-Maltin, l-Għawdxin u anke l-barranin u esprima tħassib illi bħala poplu għadna nsibuha bitqila li nimplementaw l-integrazzjoni tal-barranin fostna.